Laqda mużikali Marija Bambina banda Vittoria Naxxar qed ittella wirja b'xogħol maħdum minn Adonaj Camilleri Kawki. L-iskop wara din il-wirja huwa biex jitfakkar 30 sena mit-twaqqif tal-istess soċjetà u 10 snin minn meta ġiet maħduma l-faċċata tal-istess każin li kien l-istess Adonaj li għamel id-disin tagħha. Net News ħal-kumment tal-artist Adonaj Camilleri Kawki fejn qalinna aktar dwar din il-wirja. Bħala wirja din hija jisa parti mill-kollezzjoni tal-arti li jiena ħdimt, mhux għal festi biss, iżda għal individwi personali, għal kull okkażjoni li jkun hemm. Tifhem, hemm ħafna affarijiet, ġifieri hemm kollezzjoni vasta ta' statwi, pitturi, diżinji għal kull okkażjoni, kemm bandalori, pedestalli. Hemm ukoll parti li għandha x'taqsam mal-miliet, hemm il-Presepu Lajsaj skont ħdimtu meta kelli 14-il sena. Hemm xi pasturi li għadhom qatt ma deru wkoll, ġifieri, hemm parti oħra għandha x'taqsam parti żgħira mal-karnival. Fost l-oħrajn fil-wirja hemm statwa tad-dimostrazzjoni ta' Marija Bambina u kif ukoll numru ta' abbozzi. Hemm Kristu Irsox ta' Ħalluqa, il-monument ta' Santa Katarina ta' Zurriq u kif ukoll tal-Madonna ta' Rożarju tal-Knisja ta' San Bastjan f'Ħalqormi. Wieħed isib ukoll numru ta' drappijiet u statwi li Camilleri Kawki ħadem għal numru ta' festi madwar Malta u Għawdex. Il-wirja se tibqa' miftuħa sa 17 ta' frar fejn fost il-ġimgħa tkun miftuħa kuljum is-6 ta' filgħaxija sa 8 ta' filgħaxija u l-ħadd mill-10 ta' filgħodu sa nofsinhar u mis-6 ta' filgħaxija sa 8 ta' filgħaxija.